Il-problema tal-iskart fil-lokalità ta' Swieqi laħqet livelli inkontrollabbli bl-awtoritajiet jibqgħu ma jieħdu ebda azzjoni. Jekk tmur lejn il-lokalità ta' Swieqi f'kull kantuniera sir tissib muntanja skart li jinġema' għaliex ħafna nies qed joħorġu l-boros fil-ġurnata żbaljata jew joħorġu l-iskart tard wisq bil-konsegwenza li dan jispiċċa jagħmel sigħat sħaħ fit-triq. Apparti minn hekk il-problema tant eskalat li jittelqa sir tara kullimkien minn amara mitluqa fit-toroq sa oġġetti kbar li jitħallew fuq il-bankini. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat qal li l-Kunsill qed jispiċċa jidher dgħajjef quddiem din is-sitwazzjoni hekk kif in-nies qed jippuntaw subajhom lejhom meta fir-realtà din il-problema eskalat daqshekk għaliex il-Gvern ma ħa l-ebda azzjoni matul is-snin. Noel Muscat qal li din il-problema ilha għaddejja minn Novembru tal-2016 fil-waqt li appella sabiex l-awtoritajiet jieħdu azzjoni konkreta u b'mod immedjat. Huwa qal li residenti ta' Swieqi huma mxebba bl-aġir ta' dawn in-nies li qed joħorġu l-iskart barra x'in ifett lilhom bil-konsegwenza li l-lokalità ta' Swieqi spiċċat f'telqa kbira biħmieġ kullimkien. Noel Muscat sostna li mingħajr l-azzjoni meħtieġa din is-sitwazzjoni ta' telqa se tkompli tikber hekk kif in-nies jafu li mhu ħajjeħlu xejn jekk jibqgħu joħorġu l-iskart x'in iridu. Noel Muscat qal li ilu jiġri wara l-awtoritajiet kif ukoll ippreżenta soluzzjonijiet varji bit-tama li din il-problema tant gravi tibda tissolva. Iżda sal-lum għadha ma ttieħdet l-ebda azzjoni bis-Sindku jibgħat email il-ġimgħa filgħodu stess. Barra minn hekk il-ħamis il-Kunsill Lokali suppost kellu skedata laqgħa mal-ERA u mal-MTA laqgħa li spiċċat ħasret fl-aħħar ħin.